Fit-8 ta' filgħodu l-istudenti kienu lesti biex jitilqu għal ġurnata ta' ċelebrazzjoni fuq il-karozzi tal-linja. L-istudenti jistennew din il-ġurnata b'ħafna ħeġġa tant li jdumu jippreparaw għalhekk imsejjaħ Buskate. Bdejna naħsbu għal xi Ottubru, ma bdejna nidħlu sew fiha ġimagħtejn ilu. Imma kien fiha preparazzjonijiet jiġifieri imma fl-aħħar ta' żmien u bad kulħadd jibda jieħu ħsieb u hekk. Kulħadd jgħin bil-kreattività tiegħu. Ġitni l-ideja li tkun sabiħa kikun għamlu poezija mbagħad qlibnija bħala diska. Qabel is-suktaw bil-Buskate, saqsejna lill-istudenti tal-Bikom dwar ir-rivalità li hemm bejnhom u l-istudenti tal-liġi. Xejn il-verità qas aħna ma nafu. Rivalità li iżda tidher biss f'xi taqbila u botti umoristiċi. It-taqbiliet kollha kontrihom għax kif jagħmlu lil nagħmlu tarbutu aħna minna kull ben l-istajna. Minna u ftit tal-ħin ieħor din il-karozza tal-linja antika ser timtela mimlija attività. Hekk kif l-istudenti tal-Bikom li gradwaw illum ser iqattaw ġurnata mimlija divertiment u ferħ wara diversi jiem ta' studju u sagrifiċċji. U kontrarjament għal dak li jiġri s-soltu, is-sewwieqa li waqfu fit-traffiku minħabba l-istudenti fil-karozza tal-linja tbissmu jew komplew ipaqbqu minflok għadu jgergru. Aktar tard l-istudenti saru wkoll il-Kumpless One. Illum gradwaw ukoll l-istudenti ta' xjenza, marketing, studji politiċi, arkitettura, nursing, laboratory science, midwifery, occupational therapy, physiotherapy u radiografija. One News jawgura kull suċċess lill-istudenti kollha.